Id-drivers għandhom direttiva illi għax il-kumpanija li raġuni tafa biss, skużi naqra, żommu li naqra, u nista' nikkonferma u tuni spjegazzjoni intom stess li l-kumpanija ħarġet dil-karta stess. Fej il-kumpanija kitbet lid-drivers li qed tgħid li l-UHM għandha l-maġġoranza, imma ma tridx tagħtina r-recognition, tagħmel sens, mela allura la qed tammetti stess li l-UHM għandha l-maġġoranza ma tridx tagħtina r-recognition, kellna nieħdu din l-azzjoni. U l-azzjoni mhux li wafqu x-xarabanks, ix-xarabanks wafqithom il-kumpanija. U ħanejdlek il-għala, għax id-direttiva tagħna kienet biex nagħtu servizz lill-poplu kollu u ma jibgħati ħadd l-xufier l-passiġġier ħadd għadnielhom illi jagħmlu r-rotta xorta waħda però ma jiġbrux flus. Tajnihom rigal lill-passiġġier tal-Christmas, dejn intuhom rigal minn issa tal-Christmas, jitilgħu free. Il-kumpanija qaltilhom le, min se jġor il-passiġġieri b'xejn jinżel li minn ġa trakk u jħalli li trakkem u wafqet it-transport il-kumpanija. Dik is-soluzzjoni, dik id-deċiżjoni li hawn, dik is-sitwazzjoni li hawn bħalissa. Rċevejtu xi ħaġa mingħand il-kumpanija jew? Mingħand il-kumpanija skont id-diriġent li għandi fuqi li huma fuqi tal-UHM informawni li l-kumpanija ċemplet u għaltilhom lesti li nintaqgħuna l-erba'. Aħna dniela mhux ma rridux nintaqgħu miegħek, laqqas niddiskutu miegħek. Jekk inti min tista' tina recognition. Għax jekk inti min tista' tina recognition, kif qed titlob li niddiskuti miegħek? Qed tiġġalni nikser il-liġi. Tini recognition l-ewwel, imbagħad nintaqgħu magħkom.